24 ta' Jannar, San Franġisk de Sales. Isqofu duttur tal-Knisja għex bejn l-1567 u l-1622. San Franġisk l-ikbar fost 6 ulied ta' familja nobli twieled fil-21 ta' Awwissu f'Château de Sales ħdejn Ġinevra l-Iżvizzera. Kien l-għożda speċjali ta' ommu li kienet tħobb taqralu il-ħajjiet tal-qaddisi li jġibu ismu San Franġisk t'Assisi u San Franġisk minn Pawla, u it-tfajjel imħeġġeġ mill-eżempju tagħhom darba qalilha ma ġa hemm żewġ San Franġiskijiet bija jridu jkunu 3. Kellu karattru ġentili għall-aħħar, anki fil-kuntrarju, xhieda tal-profondità tal-ħajja reliġjuża tiegħu, imma fl-istess ħin kellu wkoll karattru sod. Bħala liben il-kbir u kien iddestinat biex ikun il-glorja tal-familja nobli tiegħu billi jkollu karriera brillanti fid-dinja u post fis-Senat tas-Savoja. Imma Franġisk għażel is-saċerdozju minkejja l-insistenza ta' missieru biex jitħarreġ fil-liġi u jaqbad karriera sekulari. Ta' 15-il sena kien mibgħut ikompli l-istudji tiegħu f'Pariġi fl-1582, imma irrifjuta li attendi il-kulleġġ ta' Navarre kif ridu missieru għax beża li hemm seta' jsid fi xkil għalih. Minflok għażel il-kulleġġ tal-Ġiżwiti fi Clermont. Hawn ġie f'kuntatt mar-rikkezzi tal-umaniżmu ta' wara il-Konċilju ta' Trentu li kien jiġbor fih it-tagħlim klassiku tar-Rinaxximent għas-servizz tal-moħħ u l-ispirtu Kristjan. Għadda minn żmien ta' skrupli u kien ukoll jiddubita mis-salvazzjoni ta' ruħu. Imma jum minnhom waqt li kien qed jitlob ħerqa kbira quddiem xbija tal-Madonna biex teħilsu minn dawk id-dubji li kienu qegħdin imarduh, ħassu imfejjeq għal kollox u fl-istess ħin għamel vot privat ta' kastità. Din l-esperjenza għenitu ħafna l-qudiem fid-direzzjoni ta' nies skruplużi. Intefa' bruħu ġismu għat-tiġdid Kattoliku f'art twelidu u rnexxielu iġib mill-ġdid fih dan il-Knisja mas-70,000 li kienu ħallewa. Dan għamlu bil-pritki, bid-dialogi u billi kien kiteb leaflets u jqabbad lil xi nies biex jikkupjawhom u wara jqassmuhom bl-idej lill-familji fid-djar. Fis-sena 1602 sar isqof ta' Ġinevra meta kellu 35 sena. Kien kontinwament jivvjaġġa u jippriedka u bil-mod ta' ħajja li kien jgħix bla ebda vanitajiet jew storbju fil-biesu jew imġiebtu ġibet għal ħajja aktar reliġjuża id-dijoċesi kollha tiegħu. Mod speċjali iddedika ruħu għas-sagrament tal-qrar u bid-direzzjoni tiegħu kien jgħin lin-nobli u lill-bdiewa li kienu jfittxuh għall-maħfra u għall-pariri. Fis-sena 1610 flimkien ma' Santa Giovanna Francesca de Chantal waqqaf il-komunità tas-Sorijiet tal-Viżitazzjoni. Kien ħabib kbir ta' San Vincenz de Paul, l-Apostlu tal-Karità, u bħalu kien bniedem ta' qalb tajba u umli. Kien spiss juża dak il-proverbju aktar taqbad dubbien b'qatra għasel milli barmil ħall. Minkejja l-ħafna xogħol pastorali sab ħin biex jikteb diversi kotba. Il-kapolavur tiegħu huwa l-ktieb Daħla għal ħajja devota li tiegħu ġa ħarġu aktar minn 400 edizzjoni tiegħu. Warajh jiġi l-ktieb Trattat fuq l-imħabba ta' Alla li dam jiktbu 10 snin. Għandu wkoll mal-1000 ittra u l-ktieb Konferenzi ta' ħdidiet li kien jagħti lis-Sorijiet tal-Viżitazzjoni. Diversi kongregazzjonijiet reliġjużi twaqqfu taħt il-patroċinju tiegħu, fosthom is-Salesjani ta' San Bosco. Il-Papa Ġwanni 23 kien iżomm lil San Franġisk de Sales
ħala mudell tul ħajtu kollha. Miet ta' 55 sena wara attakk ta' apoplessija f'Leon fit-28 ta' Diċembru tal-1622 waqt li kien qed jivvjaġġa lura wara laqgħa li kellu mar-re Luigi XIII f'Avignon fejn iddiskuta miegħu dwar ċerti privileġġi għall-parti Franċiża tad-djoċesi tiegħu. Ġismu ġie midfun f'Anais fil-24 ta' Jannar 1623. Il-beatifikazzjoni tiegħu fi żmien sena kienet l-ewwel beatifikazzjoni li saret f'San Pietro. Iddikjarah Qaddis Alessandru VII fl-1665 u iddikjarah Duttur tal-Knisja fl-1877. Il-Papa Piju XI iddikjarah patrun tal-ġurnalisti, tal-kittiba u tal-istampa Kattolika. F'Malta, id-direzzjoni ta' Il-Leħen kull sena tieħu inizjattiva biex f'dan il-jum l-Arċisqof iqaddes għal dawk kollha li għandhom sem fil-qasam tal-istampa u x-xandir. Dan li ġej huwa diskors ta' Fader Charles Tabone, Dominikan, delegat tal-Arċisqof għal mezzi tal-komunikazzjoni soċjali f'omilija tiegħu fl-okkażjoni tal-festa ta' San Franġisk de Sales. Għaliex San Franġisk huwa il-patrun tal-ġurnalisti? Għax daħal għal avventura straordinarja għal dak iż-żmien. Bħala saċerdot, b'inizjattiva propja mar l-Iżvizzera fejn fi żmien ir-Reforma Protestanta kienet territorju Kalvinista u jikkalkulaw li madwar 600,000 ruħ daru għal Kalviniżmu, jiġifieri dawn kienu Kattoliċi u saru Protestanti. U San Franġisk de Sales ħal impenn personali li jmur jippridka ħalli lil dawn ir-riformisti iġibhom lura lejn il-fidi Kattolika. Għamel 3 snin jippridka, kien persistenti u kien imur iħabbad bib biex iressaqhom lura lejn il-fidi Kattolika. Għamel 3 snin li matulhom kulħadd kien isabbatlu l-bieb ma' wiċċu sakemm ġietu l-idea li l-pridki tiegħu jiktibhom, jikkupjhom bidu u jitfaħħhom taħt il-bibien ta' dawn in-nies. Għalhekk hu l-protettur tal-ġurnalisti għax uża mezz il-kitba biex jasal fejn jixtieq. Qablu għamilha San Pawl u l-Apostli li kitbu l-ittri. San Pawl kien jikteb ittri ċirkulari li oriġinarjament kienu indirizzati lil xi knisja partikolari. Iżda dant kien ikollhom talim sabiħ li kienu jduru minn knisja għall-oħra u kulħadd kien jieħu it-talim li kien ixandar San Pawl. San Franġisk de Sales għamel l-istess u r-riżultat kien li f'qasir żmien wara dawk it-3 snin aħabbat il-bibien ikkonvertew 40,000 ruħ. X'kien l-iskop ta' San Franġisk de Sales li juża dan il-mezz biex jasal għal dawn in-nies? Rid jerġa' jġibhom fih dan il-Knisja Kattolika. Kien juri lil bnedmin il-ħlewwa tal-imħabba ta' Alla. Jiġifieri l-iskop tiegħu kien li jagħmel il-ġid lil bnedmin. Ikun għajb għall-ġurnaliżmu jekk ma jkollux l-iskop li jagħmel il-ġid lil bnedmin. Dak il-ġurnaliżmu li b'xi mod jagħmel ħsara lil bniedem u aljenat u aljenanti. Aljenat ifisser li tilef l-iskop oriġinali tiegħu. Jien nikkomunika mhux sempliċement biex inti kollok informazzjoni u taqta' l-kurjożità bħalma qed jiġri f'da żmien fil-Facebook. Il-komunikazzjoni trid twassal għal relazzjoni li permezz tagħha nagħmlu l-ġid lil xulxin. Il-komunikazzjoni u r-relazzjoni huma magħquda b'mod inseparabbli, ma tistax tifridhom. Għalhekk dik il-komunikazzjoni li ma twassalx biex tibni relazzjoni biex taqqad titlef l-iskop tagħha. Komunikazzjoni li tifred li flok paċi u mħabba tiżra l-mibeda u l-gwerra hija aljenata. U jekk dan it-tip ta' ġurnaliżmu
jippropaga il-firda u l-mibeda u wkoll aljenanti għax iqiegħed lil ħadd ieħor fl-aljenazzjoni. Minn fejn ġej li l-komunikazzjoni trid twassal għar-relazzjoni fejn aħna nagħmlu l-ġid lil xulxin. Ġej minn Alla nnifsu. Għalhekk il-ġurnalist Kattoliku bil-fors irid ikun hekk. Jien ngħid li m'hemmx għalfejn tkun Kattoliku biex tkun ġurnalist ta' din il-kwalità, ta' din il-filosofija, iżda aħna li aħna Kattoliċi li nemmnu f'Alla aktar nifhmu għaliex irridu nkunu hekk. Mill-komunikazzjoni jrid joħroġ il-paċi, mill-paċi trid toħroġ il-ġustizzja bejn il-bnedmin. Jalla San Francisc de Sales li hu l-protettur tal-ġurnalisti u ta' kull min jaħdem fil-medja jgħin mhux biss lilna l-insara iżda lil kulħadd ħalli nwasslu l-messaġġ biex il-komunikazzjoni ma tkunx aljenata u aljenanti. Tkun iffukata biex tagħmel tassew il-ġid lil ħaddieħor kif inhu il-vera skop tagħha. Forsi qed tgħid, imma jien ma naħdimx fil-medja, imma forsi għandek Facebook u dak li timposta fih jistgħu qed jarawh bosta nies. Kemm tista' tagħmel għalhekk ħafna ġid jekk trid anki b'sempliċement share ta' xi post tajjeb li bih tista' tressaq in-nies eqreb lejn Alla. Jew tistħi turi xi post ta' dan it-tip quddiem ħbiebek. Ftakar li l-mulej ma staħax bla ħwejjeġ u imsammar mas-salib għalik għax ħabbek u ried isalvak. Talba mill-liturġija tas-Sijat. O Alla, intrid li l-Isqof San Francisc de Sales isir kollox għal kulħadd għas-salvazzjoni tal-irwieħ. Fil-ħnina tiegħek għatina li nitalmu mill-eżempju tiegħu biex fis-servizz tagħna lejn il-bnedmin dejjem nuru magħhom dik il-ħlewwa ta' mħabbtek. Nitolbuk dan bi Kristu Sidna. Amen.